Fis-summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell, il-Prim Ministru Roberta Bela għal darb'oħra tenna il-pożizzjoni ta' Malta dik favur il-paċi dejjema fil-Lvant Nofsani mal-mexxejja Ewropej. Il-Prim Ministru Roberta Bela sostna li din tista' tintlaq biss permezz ta' waqfim mill-ġlied immedjat ikkumplementat bis-soluzzjoni taż-żewġ stati. Din il-pożizzjoni kienet riflessa wkoll fittra li ntbagħtet mill-Prim Ministru flimkien ma' 3 Prim Ministri oħrajn ta' Spanja, l-Irlanda u l-Belġju. Il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel fl-istess ittra il-firmatarji talbu wkoll il-Kunsill jieħu pożizzjoni soda dwar il-Lvant Nofsani anke biex l-Unjoni Ewropea tibqa' kredibbli fuq livell internazzjonali u konsistenti ma' pożizzjonijiet li ħadet dwar konflitti oħrajn. Mal-mexxija Ewropej il-Prim Ministru Roberta Bela saħaq li ma jistax ikun li nibqgħu naċċettaw atroċitajiet fuq popli innoċenti. Pożizzjoni tagħna kienet waħda ċara daqskemm kien importanti s-sinjali li batna l-bieraħ lil poplu Ukren illi aħna solidali magħhom u dak kien messaġġ b'saħħtu immens. Pretendejt illum u dak kien il-messaġġ ewlieni tiegħi illi l-istess messaġġ ta' tama kellna ngħadduh ukoll lil dawk kollha illi qegħdin jgħaddu minn tant batijiet inġusti ġewwa l-Palestina maġġorment, ġewwa Gaza. Sfortunatament, fil-waqt li kellna diskussjonijiet li kienu tajbin ħafna, dak id-diskussjonijiet ma waslux kif xtaqna aħna għal konklużjonijiet bil-miktub u minflok saret konklużjoni min-naħa tal-Presidenza tal-Kunsill f'dik il-mankanza. Xtaqt li kellna konklużjonijiet li kienu ċari u nemmen li kienu jibgħatu messaġġ b'saħħtu illi huwa meħtieġ illi l-ġlied jieqaf b'mod permanenti, jiġifieri jkun hemm il-permanent ceasefire u tiġi ripristinata il-paċi. Hawnhekk sostna li jeħtieġ li tiġi indirizzata b'mod immedjat is-sitwazzjoni umanitarja f'Gaza filwaqt li tiġi implementata riżoluzzjoni l mexxiet Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda. Fl-istess waqt li rikonoxxa l-ħtieġa ta' miżuri jassiguraw is-sigurtà ta' Iżrael, il-Prim Ministru qal li jeħtieġ li insaħħu l-Awtorità Palestinjana permezz ta' għajnuna finanzjarja u politika biex din tkun tista' tmexxi l-istrixxa ta' Gaza u x-xatt tal-punent b'mod effettiv. Ħajja fl-Ukrajna tiswa daqs ħajja ġewwa Gaza. U għalhekk biex inkunu ċerti li ma niġux akkużati b'double standards meta qegħdin nitkellmu u nieħdu pożizzjonijiet anke bħala Kunsill Ewropew, irridu nkunu sodi fil-messaġġ li nibagħtu u rridu nkunu wkoll konsistenti fil-messaġġ illi nibagħtu. U hemmhekk fejn insistejt bis-saħħa dwar l-importanza li mingħajr ebda konsiderazzjonijiet oħra. Irridu nibqgħu nibagħtu dan il-messaġġ b'saħħtu favur illi tiġi ripristinata l-paċi, favur li jkun hemm twaqqif permanenti tal-ġlied illi mhux aċċettabbli illi biex stat jiddefendi lilu nnifsu ikun hemm ritaljazzjoni illi tkun waħda li tmur lilin mill-prinċipji tal-awtodifiża li twassal għal tant għexieren ta' eluf qed nitkellmu madwar 20,000 persuna li huma stmati illi tilfu ħajjithom, ħafna minnhom huma tfal, ħafna minnhom huma nisa. Fis-summit tal-Kunsill Ewropew intlaq bil ukoll bejn il-mexxejja tal-Istati Membri li nfetħu n-negozjati bitħejja għas sħubija tal-Ukrajna u l-Moldova fl-Unjoni Ewropea. Dan filwaqt li l-Ġorġja ngħatat l-istatus ta' kandidat biex tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru Roberta Bela iddeskriva din id-deċiżjoni bħala pass importanti fit-triq lejn riformi li se jqarbu lil dawn il-pajjiżi lejn l-Unjoni Ewropea. Dr. Bela tenna li Malta se tibqa' tagħti sosten tagħha lejn il-poplu Ukren permezz ta' għajnuna umanitarja. Dwar ir-reviżjoni tal-budget tal-Unjoni Ewropea sal-2027 li fuq u ma ntlaqx bil il-Prim Ministru spjega il-pożizzjoni ta' Malta li hemm bżonn ta' pakkett ta' inizjattivi li bihom jiġu iffinanzjati diversi prioritajiet mhux biss in-nefqa l-għajnuna lill-Ukrajna. F'dan is-summit il-Prim Ministru Ungeriż Viktor Orban uża l-vito kontra l-għajnuna finanzjarja ta' 50 biljun euro lill-Ukrajna mill-Unjoni Ewropea. Dwar dan is-suġġett il-Prim Ministru saq dwar il-bżonn li d-dimensjoni Mediterranja ma tesperjenzax tnaqqis ta' fondi fl-4 snin li ġejjin. Dr. Bela sostna li jeħtieġ li jkollna biżżejjed riżorsi biex ninvestu f'investimenti li bihom nibnu relazzjonijiet strateġiċi ma' pajjiżi fin-naħa ta' fuq tal-Afrika u biex insaħħu l-ġlieda kontra it-traffikanti tal-bnedmin. Id-diskussjoni dwar din ir-reviżjoni se tkompli f'summit ieħor tal-Kunsill Ewropew f'Jannar li ġej, hekk kif f'din il-laqgħa ma ntlaqax bil.